Ġurnata oħra, gidba oħra. Mark Camilleri qal li kienet jippubblika rapport li l-Prim Ministru ma jridx jippubblika, dan meta fil-verità pubblika rapport li ilu ppubblikat bosta xhur tant li tqassam lill-midja kollha f'konferenza tal-aħbarijiet. Fil-blog tiegħu Mark Camilleri kienet jagħmel referenza għal stqarrija dwar ir-rapport finali tal-Kumitat ta' Esperti tal-Midja li ma rapporti l-Gvern u marbut li jpoġġi fuq il-mejda tal-Kamra kif se jsir la darba jerġa' jiltaqa' l-Parlament. Iżda ftit jiem wara li kellu jammetti li gideb fuq il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard, Camilleri reġa' ried jilagħba assenzjonali u qal li l-Prim Ministru qed jaħbi r-rapport u se jippubblika biex imbagħad ippubblika rapport li ilu fid-dominju pubbliku x-xhur. Aktar minn hekk il-Prim Ministru m'għandu skop jaħbi l-ebda rapport tant li fi stqarrija tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru fakkar kif mal-mument li rċieva r-rapport, il-Gvern minnu fih ippubblika stqarrija biex jinforma li kien irċieva dan ir-rapport. Żied li wara li ntalbu numru ta' estensjonijiet, ir-rapport għadda lill-Gvern meta l-Parlament kien aġġornat u l-intenzjoni tal-Gvern li jekk kif il-Parlament ikun qed jerġa' jiltaqa' dan ir-rapport ikun ippubblikat fl-ewwel jum u għalhekk fl-ewwel possibilità. Dwar il-proċess ta' konsultazzjoni l-Gvern fakkar li kellu diġà abbozzati numru ta' liġijiet li jsaħħu bil-kbir il-professjoni tal-ġurnaliżmu u kien fuq inizjattiva tiegħu li għaddihom lill-Kumitat ta' Esperti għall-ewwel rispons tiegħu. Ibbażat fuq ir-rispons ta' rapport li rċieva li wkoll kien ippubblikat, il-Gvern ressaq liġijiet fil-Parlament minkejja li kienet diġà saret konsultazzjoni l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM ħass li għandha ssir aktar konsultazzjoni. Il-Gvern ma kellu ebda problema. Għal darb'oħra l-Kumitat ta' Esperti kien fdat b'dan il-proċess u l-Kumitat ħal impenn li jwessa l-konsultazzjoni tant li anke organizza konferenza għal dan il-għan.